Il-proċess li għandu jwassal għal bini tal-pipeline tal-gas bejn Malta u Sqallija ngħata bidu hekk kif ġew assenjati 3 kuntratti li jwittu triq għall-applikazzjoni tal-permessi għal bini tal-pipeline innifsu quddiem l-awtoritajiet kemm f'Malta kif ukoll fl-Italja. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-Kalanka Limitita Delimara, il-Ministru tal-Enerġija Joe Mizzi qal li l-ewwel kuntratt li ntrabaħ minn kumpanija Taljana se tkun qed tagħmel stħarriġ marittimu dwar ir-rotta proposta fih il-baħar għal pipeline minn Delimara sa Ġiela fi Sqallija. Dan l-istħarriġ marittimu mistenni jibda x-xahar id-dieħel u mistenni jieħu 3 xhur. It-tieni kuntratt intrabaħ minn konsorzju bejn kumpaniji Maltin u Taljani u dan se jagħmlu studji dettaljati inkluż dwar l-impatt ambjentali fuq iż-żewġ pajjiżi. It-tielet kuntratt kien mirbuħ minn kumpanija tal-inġinerija Taljana għad-disinn u speċifikazzjonijiet tal-inġinerija fiż-żewġ terminal stations fuq l-art f'Delimara u Ġiela. Dawn it-tlet kuntratti ta' studji tekniċi jiswew 4.5 miljun euro, nofshom iffinanzjati minn fondi tal-Unjoni Ewropea. L-applikazzjonijiet tal-permessi tal-iżvilupp f'Malta u l-Italja mistennija jitresqu fis-sajf tal-2019 u l-permessi mistennija jinħarġu fl-2020. Wara il-permessi mistennija tinħareġ sejħa għall-offerti bil-kostruzzjoni tibda fl-2022. Il-proġett hu mistenni li jitlesta sa l-2024.